Quddiem il-kriżi tal-coronavirus, il-Gvern qed ikompli jkaxkar saqajh biex ilaqqa lill-imsieħba soċjali, anzi għar minn hekk, l-uniku laqgħa li kien hemm skedata u li kienet għal nhar it-Tnejn ġiet kanċellata. Fi stqarrija l-Kamra tal-Kummerċ esprimiet id-diżappunt tagħha l-fatt li l-laqgħa tal-Employment Relations Board issa spiċċat tħassret mill-Gvern stess. Il-laqgħa oriġinarjament kienet imsejħa għal 3 ijiem oħra. Id-diżappunt huwa doppju minħabba l-fatt li bħalissa teżisti urġenza li b'mod immedjat ikun hemm pjan fejn jidħlu l-ħaddiema u n-negozji. Anke l-UHM Voice of the Workers kienet insistiet dwar il-bżonn li ssir din il-laqgħa u jkun hemm diskussjoni dwar xenarji possibbli li jistgħu jinħolqu kaġun tal-coronavirus. L-istess appell sar anke mill-General Workers Union. Il-UHM minnaħa tagħha ilha jumejn li appellat lill-Gvern biex jitwaqqaf kumitat apposta dwar il-coronavirus li jkun qed jaħdem b'mod speċifiku fuq l-effetti li jista' jkun hemm fuq il-ħaddiema u l-ekonomija in ġenerali. Tħassib ieħor tal-korpi kostitwiti huwa relatat mal-fatt li l-ħaddiema tal-Gvern se jkunu qed jingħataw quarantine leave, xi ħaġa li skont il-UHM għandha tkun mifruxa anke għal privat permezz ta' avviż legali jew linji gwida ċari. Il-Kamra tal-Kummerċ qalet li f'dan ir-rigward hemm bżonn dialogu u konsultazzjoni bil-għan li l-privat japplika tali miżuri ta' kwarantina għal ħaddiema tiegħu.